a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Namlu l-lum bit-tifkira ta' San Timotju u San Titu. Dawn kienu żewġ kollaboraturi ta' San Pawl li lilhom kitab ukoll littri pastorali se nisimgħu biċċa mill-littra lil San Timotju. San Timotju kien imbagħad isqof tal-Knisja ta' Efesu u San Titu tal-Knisja ta' Kreta. Jekk nitolbu l-mulej biex jagħtina ħafna rajja li jkollhom l-istess ħeġġa li kellhom San Timotju u San Titu u li jaħdmu wkoll flimkien biex jixandru l-Evanġelju. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixrat il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti żejjint il San Timotju lil San Titu bil-virtujiet tal-Apostli. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jisħoqilna naslu fis-sema pajjiżna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tat-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla, Apostlu ta' Kristu, skont il-weda tal-ħajja li fi Kristu Ġesu, lil Timotju, ibni l-Aziz. Grazzja, ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Ir-rod ħaj lill-Alla li lilu nqim, kuxjenza safja bħal missirijieti, hekk kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejl u nar. Meta niftakar fid-dmugħ tiegħek għalija, tiġini x-xewqa li narak biex nimtela bil-ferħ. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet tanantek Lloyd u mbagħad ta' ommok Ewniki u li ma għandi ebda dubju li fik ukoll. Minħabba fekk infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bitqej ta' jdejja, għax Alla ma tanix spirtu ta' biża, imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tisti xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma qsam miegħi tbatija l-Evanġelu u għafda fil-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej,
inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għannu lill-mulej fl-art kollha, għannu lill-mulej birku l-ismu. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lill-mulej familji tal-popli, għatu lill-mulej sebħu seta, għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan. Tassew id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek u boj jiġġudika l-popli bis-sewwa. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Il-mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra u bathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiem għal ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq u fi triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn titlu l-ewwel jgħidu s-sliem lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm inħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Tgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu il-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Alla ma tanix spiritu ta' biża, imma ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Dan hu li San Pawl jgħid lil Timotju fl-ittra tiegħu, smajnija fl-ewwel qari, u dan jiġbor ukoll dak li Ġesu ta' il-messaġġ li Ġesu ta' lil dawn it-72 dixxiplu li huwa għażel biex imorru qablu f'kull belt u raħal fejn kien se jmuru. Ġesu għażel dawn it-72 u riedhom illi ikollhom missjoni. Imorru qablu, jgħidilhom ukoll xi istruzzjonijiet kif rajna hawnhekk fl-Evanġelju, imma lihom din kienet xi ħaġa ġdida. Daqat ma kienu marru fisem Ġesu u qabel Ġesu biex jisom iħejjulu t-triq u jmorru f'dal postijiet. Għalihom kienet xi ħaġa ġdida. Kellhom bżonn li Ġesu jagħtihom dan il-kuraġġ u li jkunu jafu li huma mibgħutin minn Ġesu. Il-kliem li jgħid Ġesu tista' tiġbru propju f'dak il-kliem li San Pawl jgħid il-Timotju, illa li Ġesu jagħtihom ċerti istruzzjonijiet importanti. L-ewwel ħaġa li jgħidilhom Ġesu
minn kollox itolbu. Qabel ma jgħidilhom x'ħidma jridu jagħmlu u kif itolbu. Itolbu lis-sit ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Ed ifakkarhom Ġesu li anki jekk qed jibgħathom missjoni min hu s-sit? Il-mulej mhux huma. Dak li naqraw fis-Salm jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu l-bennejja. U għalhekk iridhom l-ewwel ħaġa jitolbu biex il-mulej jieqaf magħhom fil-ħidma tagħhom u biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna anke ta' nies oħra illi jissieħbu magħhom f'din il-ħidma. Imbagħad Ġesu jgħidilhom morru. Mela mhux jitolbu u jibqgħu hemm biss isu jingħalqu fihom infushom u jibqgħu sempliċiment bit-talb, imma jgħidilhom morru, jagħtihom din il-missjoni. It-talb stess imexxihom lejn din il-missjoni li qed jagħtihom Ġesu. U jgħidilhom Ġesu xi ħaġa tant importanti għal dawn id-dixxipli imma anki għal żmienna. Araw qed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Ma Ġesu qed jgħidilhom tinħażlux jekk se tiltaqgħu mal-pub. U qed jafżhom minn qabel. U nafu kemm kellu raġun dak iż-żmien u nafu kemm għandu raġun anke fi żmienna. Jgħidilna ma ninħażlux. Imma jgħidilhom lilkom qed nibgħatkom bħal ħrief qalb il-pub, jiġifieri issirux bħal il-pub. Tibdewx tirraġunaw bħal oħrajn illi l-iskop tagħhom mhuwiex illi jgħin imma li jagħmlu ħsara. Intom tidhom tibqgħu bħal ħrief. Il għaliex wieħed hu r-raj Ġesu u Ġesu jira in-naċ u l-ħrief. Jekk intom tibqgħu bħal ħrief ikolkom Ġesu bħala r-raj tagħkom. Jekk issiru bħal il-pub qed tgħidu li Ġesu ma rridukx tkun ir-raj tagħna. Ara kemm hu importanti anki il-mod kif dawn jaqdu il-missjoni tagħhom u dan il-messaġġ huwa ħafna importanti anki għalina llum biex aħna nkunu bħal ħrief qalb il-pub. Ma Ġesu jgħidilhom ħafna affarijiet oħra hawnhekk li huma ta' valur kbir fosthom illi ma jieħdux magħhom affarijiet, jiġifieri ma jserħux fuq dak li għandhom illa għaliex għandhom iserħu fuq il-mulej biss. Jgħidilhom ukoll biex it-tislima tagħhom tkun sliem il-din id-dar ikunu huma strumenti tal-paċi fejn ikunu mhux joħolqu konflitt jew ġlied. U nafu proprju għaliex huma bħal ħrief kieku l-pub tkun differenti. Min hu dixxiplu għandu jwassal l-isliem tal-mulej kemm bil-kliem tiegħu imma anki bil-azzjonijiet bix-xhieda tal-ħajja tiegħu. U jgħidilhom ukoll biex ma jaħlux ħin. Meta jgħid fit-triq isselmu lil ħadd ma jfissirx li tara xi ħadd u ma ssellimlux. Anzi, dik hija xi ħaġa sabiħa. Imma t-tislima hawnhekk kienet tislima li tieħu ħafna żmien u li ittellef minn din il-missjoni li qed jagħtihom Ġesu. U jgħidilhom ukoll biex ifejqu l-morda. Ara kemm jagħtihom Ġesu għajnuna fil-ħidma tagħhom biex tkun ħidma ta' paċi
ta' fejqan, ħidma li verament wassal is-saltna talla. Kif qalilhom biex jgħidu is-saltna talla waslet ilkom. Saħna aħna u nirriflettu fuq din il-kelma ta' Ġesu nafu li dak li qal id-disċipli qed jgħidu lilna wkoll. Għax bil-mamudija aħna sirna wkoll disċipli tiegħu li għandna missjoni. Dak li għal San Pawli Timotiju għattalina wkoll, Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. U nitolbu l-mulej biex hekk naqdu il-missjoni tagħna, biex inżommu f'moħħna dak li qalu l-ewwel it-talb, imbagħad l-azzjoni magħmula bi-spiritu tiegħu bħal ħrief qalb il-pub, imma dejjem din il-fiduċja sħiħa fih li huwa hu li jrid imexxi il-ħidma tagħna, huwa hu li jrid jibni u lilu li aħna rridu nwasslu l-oħrajn. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jina biex tkompli xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Timotju San Titu nitolbuk mulej għar-rajja tal-Knisja tiegħek biex huma jaqdu il-missjoni tagħhom bl-istess spiritu ta' dawn iż-żewġ qaddisin u il-ħidma tagħhom tħalli ħafna ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha nitolbu għal-morda fl-isptarijiet u fid-djar kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk għal dawk li jagħtuhom anke s-servizzu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin fl-ITU, speċjalment anki xi nitlob għal tifla li qiegħda hemmhekk fl-ITU li għandha bżonn l-għajnuna tat-talb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Arti Mqazza, f'Gaza, diversi postijiet fejn huma mifnija bil-vjolenza u bil-ġlied u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju San Titu biex bihom naqilgħu l-għajnuna ħnina li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristus idna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju San Titu int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġel Qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fl-ogħla ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fl-ogħli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rrodulek ħajr, għax ogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokq tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Enna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Timotju u San Titu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw
lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-Isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà tat Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Dan ir-Rożarju nitolbu għal dawk li qegħdin fl-aħħar mumenti tal-ħajja tagħhom biex il-Mulej jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa hu dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina ninti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisla minna tal-infern, u ġenera u kolla u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at ngħatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina ninti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarisla minna tal-infern, u ġenera u kolla u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at ngħatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubiet li ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu għaffrinna dubitna, ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' dbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara t-tliet ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva, lilek li tnidu aħna li nibqu nolqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa, birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattalbtana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddisalla, ħenna lina, Trinita Qaddisa alla wieħed, ħenna lina, Mqazza Marija, itlob għalina, Mqazza Alla, itlob għalina, Mqazza 17 bejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina,
Itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-paririt tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rożarju mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħojna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddija tiegħek mulli għandna nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażin Alla li tolbuk bil-ħerqa, intlaba fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Talba li San Giuseppe, Simalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Addiodata Pisani, itlob għalina, San Timotio Santito, itolbu għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.